Il-liġi hija mibnija pratikament fuq 3 prinċipji prinċipali. L-ewwel prinċipju, l-iktar prinċipju sagrosant huwa illi aħna rridu nħarsu l-ħajja. U rridu nħarsu l-ħajja sa mill-bidunet. U għalhekk Embryo Protection Act għaliex din hija liġi li sa mill-bidunet tagħha sal-aħħar tagħha tipproteġi l-embryon uman. It-tieni prinċipju hu li permezz ta' din il-liġi rridu nagħtu opportunità lil dawk il-ġenituri prospettivi li jixtiequ jkollhom it-tfal iżda ma jistax ikollhom it-tfal b'mod naturali illi imorru għal din il-proċedura ta' prokreazzjoni assistiva u hekk allura jingħataw din l-opportunità li huma wkoll jista' jkollhom it-tfal. It-tielet prinċipju hu illi rridu noħolqu regolamentazzjoni f'pajjiżna, liġi f'pajjiżna li tassigura illi ma jkollna l-ebda tip ta' abbuż, speċjalment abbuż fuq embrjuni umani. Din il-liġi tħalli tippermetti li jsir l-ifriżar tal-oocytes, jiġifieri dik il-proċedura li tissejjaħ oocyte vitrification biex inkunu qed nitkellmu fi kliem sempliċi l-ifriżar tal-bajt. Però l-liġi tipprojbixxi l-ifriżar tal-embrjuni. Ħlief f'eċċezzjonijiet fejn il-liġi sejjaħ li huwa force majeure, allura f'eċċezzjonijiet fejn ma jistax assolutament isir ieħor. Il-kompitu li jkun hemm nies kompetenti f'din l-awtorità li jkunu ġejjin minn firxa wiesa ta' expertise biex nassiguraw li d-deċiżjonijiet li jkunu qed jittieħdu jkunu deċiżjonijiet tajbin, deċiżjonijiet favur il-ħajja, deċiżjonijiet li jagħtu opportunitajiet lil ġenituri prospettivi li jixtiequ jkollhom it-tfal ma jistax ikollhom it-tfal b'mod naturali u fl-istess ħin tara li l-liġi tkun qed tiġi imħarsa u imħaddma b'mod tajjeb.